Sitwazzjoni tal-biki. Issa mhux biss il-pazjenti qed ikollhom jibqgħu fl-emerġenza jistennew sija twal biex jingħataw servizz, talli anke tfal li jkollhom bżonn li jiġu operati qed ikollhom jistennew għal iktar minn 5 sigħat. Dan kif il-problema ta' żieda enormi fil-popolazzjoni naturalment qed tolqot ukoll il-minorenni li huma wkoll spiċċaw mingħajr sodot fisswali. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegawna illi tfal li jkunu skedati li se jkollhom operazzjoni fis-7 ta' filgħodu qed ikollhom jistennew għal ħinijiet twal hekk kif fis-sala ta' Fairyland li hija s-sala fejn jiġu operati tfal jingħataw trattament mediku għall-ażma, viruses, bronkis u anke l-croups. Nies li tkellmu ma' Net News spjegaw kif is-swali qed ikunu mimlija u għalhekk it-tfal qed jintbagħtu fis-sala tal-operazzjonijiet. Madankollu dan qed iwassal biex eventwalment meta jiġu tfal biex jiġu operati ma jkollhomx post Fairyland li għandha biss 20 sodda. Każ partikolari li seħ f'din is-sala huwa meta din il-ġimgħa kien hemm bosta tfal jistennew u eventwalment intbagħtu f'medical ward qabel ma niżlu għall-operazzjoni biex bekk kienu f'riskju kbir hekk kif kellhom jintbagħtu f'kamra li qrib ħafna fejn kien hemm tfal b'infezzjoni. U dan jerġa' juri biċ-ċar kemm il-problema tal-immaniġjar ħażin fl-isptar qed jistarraf f'ħafna tbatija. Saħansitra anke fuq it-tfal hekk kif din is-sitwazzjoni qed tiġri ta' kuljum fis-swali ta' tfal f'Mater Dei.